Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fiħdan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Għal-ġimgħa oħra nsellmilkom eżis telespettaturi nilqakom għas-seba' programm mis-sensiela Ant Min Int. Din il-ġimgħa l-programm tagħna sajħu xejra aktar sajfija li x'propju fid-diskussjoni li ser ikolli hawnhekk fl-istudju se nitkellmu dwar il-piroteknika Maltija jew nkella aħjar dwar il-logħob tan-nar f'Malta. Hawnhekk miegħi ser ikolli professjonist li ovvjament ser jitkellem dwar is-sabiħ tal-logħob tan-nar kif ukoll ser ikollna ġurnalista li ma taqbilx daqshekk mal-logħob tan-nar f'Malta. Dan huwa aktar ovvjament imbagħad se nkomplu fid-diskussjoni tagħna. Fil-feature tal-lum se niltaqgħu ma' persuna li jaħdem fit-tifi tan-nar li l-passatemp tiegħu jikkontradixxi daqsxejn il-xogħlu. Dan huwa aktar se narawh imbagħad ovvjament fil-feature. Fl-aħħar parti tal-programm, fil-parti mużikali, se niltaqgħu ma' band lokali bħalma nagħmlu ta' kull ġimgħa fejn ukoll din id-darba se nisimgħu silta min-naħa ta' din il-band. Lilkom it-telespettaturi nixtieq infakkarkom sabiex titlu fil-paġna tagħna ta' Facebook billi tiktbu MediaCast MT. Hemmhekk tkunu tistgħu siru tafu dwar ix-xogħlijiet tal-istudenti tal-medja kif ukoll tkunu tistgħu tkomplu bid-diskussjonijiet li konna aħna hawnhekk ta' kull ġimgħa. Għaldaqstant ħanatu mill-ewwel bidwa dan il-programm billi mmorru naraw dan l-ewwel feature, il-feature dwar il-logħob tan-nar f'Malta. Sabiħ, parti mill-kultura. Pal spettatura iwa. L-logħob tan-nar sabiħ, għalkemm minix direttant tal-festi hija jogħġobna ħafna. Isabbaħ il-festa. Ħafna. Logħob tan-nar tal-art sabiħ jogħġobni. U tal-ajru sabiħ ukoll. Ma tantx jiena dilettant daqshekk. Li kieku jiena aħjar jispiċċa. Huwa xogħol artistiku verament, imma naħseb fih ir-riskju tiegħu wkoll. Attrazzjoni sabiħa u festa tagħmel parti prinċipali n-nar. Perikuls għal min jaqarqu jew għal min jagħmlu. Skont li ma post, normalment meta jkun viċin l-udjenza hija jkun naqa' perikolus. Għall-udjenza li għax hemm id-distanza minn fejn jaħraq. Naħseb hu xi daqsxejn ta' periklu. Le, Għall-udjenza le, ma l-min jagħmlu naħseb iwa. Tista' sejħela festa, ma naħseb neħħi nofs il-gost. Għalija festa, qed ma jkunx fiha nar, għalija mhix festa. Tnaqqas ħafna festa mingħajr nar tnaqqas. Festa suppost fl-ispirtu aktar milli fin-nar imma. Festi n-nar, meta jiġbed ħafna pubbliku jiġbed business ta' ħwienet ikunu qed jistennew għadi minn sena l sena. ċertu ħwienet. Lura fl-istudio u propju sabiex nitkellmu dwar il-logħob tan-nar f'Malta miegħi għandi hawnhekk lil Nicolas Piteri, Managing Director tal-Fire One Malta, u anke lil Pamela Hansen. L-ewwel qed nixtieq ningrazzjakom tal-ilqajtu l-istedina tagħna. Mela Pamela, ħanibda minnek. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek dwar il-logħob tan-nar? Il-logħob tan-nar li jien li jinkwetani, hemm ħafna affarijiet li jinkwetawni fuq il-logħob tan-nar. M'għandniex kuxjenza Malta tal-tniġġis tal-istorbju. M'għandniex dik il-kuxenza sfortunatament. U tant ikonna storbju fis-sajf f'Malta li di l-ħaġa li hekk ikun hemm żewġ festi f'ġimgħa jibdew bl-istorbju nhar it-tnejn. Nhar it-tnejn sal-ħadd, tispiċċa festa nhar il-ħadd u mbagħad tibda l-oħra nhar it-tnejn ta' wara. Fordi għandek is-sajf kollu
l-istorbju. Pero Pamela għal dak li għalik huwa storbju forsi għan nispan Nikolas mhuwiex, Nikolas, Imma sorry, taħseb. le, hemm nies oħra, hemm il-morda, hemm Ovvjament, it-tfal, però mbagħad hemm dawk min in-nies. jaħdem, le, stenna daqsxejn, mhux qed nitkellem fuq il-personali, hemm min jaħdem bil-lejl jkun jkollu bżonn jistrieħ matul il-ġurnata, hemm ħafna nies. Dan huwa it-tniġġis tal-istorbju jeffettwa l kulħadd. Nikolas, nisbħalek li għandhom il-passatemp ovvjament tal-lob tan-nar, intom kif tifhmu il ħaġa? Qed tissemma bħala terminoloġija tniġġis li awtomatikament qiegħda titfadel l-ikraħ fuq il-proteknika nnifisha. Strettament il-mod ta' kif jinħadem in-nar għaw Malta, ovvjament jinħadem through numru ta' regolamenti li dawn ir-regolamenti ovvjament ġew maqbula bejn l-aqda proteknika flimkien mal-gvernijiet preċedenti. Allura li nista' ngħid huwa li kull murtal ħanajtek li jinħadem it does not exceed the limits li l-liġi għaw Malta stess minnaħa tagħha tippermetti. Però skużi, meta ħarġet rapport il-Kurja, Iva, qalet li hemm storbju eċċessiv, speċjalment mill-murtali tal-Berqa. Dana ħareġ f'rapport tal-Kurja, tal-ambjent tal-Kurja. U ilu li ħareġ naħseb ilu 9 snin li ħareġ dal-rapport. u wara dawk id-9 snin nista' ngħidlek ukoll li kienu saru diskussjonijiet bejn l-aqda proteknika u l-gvernijiet ta' dak iż-żmien fejn kienu saru arranġamenti biex il-murtali tal-Berqa, il-murtali tal-Bomba, call them whatever you like, ħanajtek, dawna ġew imnaqsin fil-diametru tagħhom ħalli inti minflok ammont volum ta' materjal dak il-volum jonqos u allura once li naqas dak il-volum inti awtomatikament jgħid tnaqqas l-ammont ta' splużjoni ħanajtek li qed ikun hemm. Mela taħseb però li l-liġi mhix tkun infurzata forsi. Forsi das-sajf, dak li ħansaqsi, forsi das-sajf nkunu nafu jekk l-istorbju se jonqos jew le. Però wkoll hemm l-eċċessività. Għaliex għandna bżonn li jkollna issa jien inħobbhom il-lob tan-nar sabiħu. Kulħadd Xi ħaġa Maltija, ovvjament, xi ħaġa li. Mhux ħaġa Maltija, Mhux Maltija biss, ovvjament, imma aħna l-Malti magħrufin għall-lob tan-nar li huwa wieħed mal-aqwa fid-dinja. Huwa xi ħaġa sabiħa. Ħadd ma jista' jgħid li mhux sabiħ il-lob tan-nar. Imma meta inti, pereżempju, jkollok pasta, jekk inti tikoll il-pasti kuljum, ħajdejquk il-pasti. Aħna fis-sajf il-ħin kollu m'għandekx break. Għax jgħidu għat-turiżmu, ma skużi, n-nies li qogħdu ma tagħtix kasom allura ħabba turisti. Il-turisti jiġu għaw ġimgħa u jitilqu lura d-dar u jkollhom il-paċi u l-kwiet. U aħna le sajf kollu. Li qed nagħmlu allura f'dak il-każ qegħdin u mbagħad allura anke nattakkaw il-kultura Maltija. Aħna min-naħa tagħna bħala kultura, jekk tippermettili, bħala kultura aħna bħala Maltin, anke forsi bħala poplu Mediterranju, nħobbu li niċċelebraw fil-festi tagħna mhux biss permezz ta' briju, permezz ta' kuluri, eċċetera, ma wkoll inħobbu ndaħlu dak l-element tan-nar, dak l-element tal-proteknika. Issa, milli nista' ngħid anke tru esperjenza tiegħi anke barra minn Malta, il-lob tan-nar Malti jirrenkja fost l-aqwa fid-dinja. Okej, minix qed niddispjuta. Għaliex jirrenkja fost l-aqwa fid-dinja? Għal-fatt li l-protekniċi Maltin jaħdmu l-lob tan-nar min-naħa tagħhom b'mod volontarju u bħeġġa u bimħabba literalment l-indak li għedin jagħmlu. Mela kieku inti xi tbiddel x'tagħmel kieku differenti però. Ħanitkellem fuq in-nies tan-nar li għax fuq l-aħħar programm li kont fuqu. Kont semmejt jiena hemmx insurance għall-familji meta jmut ir-raġel tal-familja. Dak iż-żmien l-insurance companies kienu qalu li mhumiex covered. Illum tbidlu l-affarijiet għax dan naħseb ilu sentej li kien dal-programm. L-affarijiet up to my knowledge jekk tippermettili. Jiena min-naħa tiegħi, għandi l-liċenzja tan-nar, naħdem in-nar, u jiena min-naħa tiegħi apparti li ovvjament ikollok inti insurance globali li tikkaverja l-festa to save third party liability, inti mbagħad b'mod individwali jista' li jkollok ukoll insurance b'mod personali. Pamela tagħmel sinjal li mhux taqbel miegħha. Jiena hemmhekk min-naħa tiegħi. Le, qed nitkellem fuq l-insurance companies. Jiena personalment.
personalment, mux inti personalment, jekk xi ħadd li jaħdem in-nar m'għandux insurance personalment, it-tfal u l-mara tiegħu se jagħmlu. Hija ma jiena min-naħa tiegħi ħadd l-inizjattiva. Imma jiena nista' nitkellem fuq il-personali. Jiena jiena qed nitkellem fuq il-globali, fuq il-pożizzjoni globali. Hawnhekk qed nirrappreżenta lil hemm insurance li tkoprik jew le, iva jew le. Qed tgħidilna li iva. Personalment. Ma lilek u anke forsi l-ħaddieħor li jaħdem in-nar. Jekk permettili, jekk alla jħares qatt, jiena għadt il-post tan-nar għall-argument u jinqala li xi ħaġa iweġġa' gravi jew immut. U għandek il-familja li hija dependenti fuq li jien ovvjament ma nistax li ovvjament nibqa' ngħix il-familja. F'dak il-każ, I have that insurance, that insurance it kicks in biex fejn jiena min-naħa tiegħi ma nistax illi nasa. Mhux kulħadd ma nistax ngħidlek jekk mhux kulħadd jew mhux kulħadd għax bħalma diġà jiena qed nirrappreżenta lili nnifsi hawnhekk. It's a nice getaway. Le, diġà indikattiva li la jiena min-naħa tiegħi għandi dik l-insurance. ħaddieħor nista' nassigura li l-maġġoranza tagħhom għandhom dit tip ta' insurance. Ma nafux. Il-ħin qed jgħaddi daqsxejn, allura ħana qilbu daqsxejn fuq paġna oħra, allura Pamela l-fatt li jonfqu ħafna flus. Inti kif tifhimha din? Ovvjament dawn in-nies li joħolqu n-nar qed jonfqu ħafna flus. Sewwa li forsi dawk il-flus. jagħmel ħafna flus. Forsi dawk il-flus jistgħu jintużaw għal xi ħaġa aħjar. X'taħseb inti dwar dan il-fatt? Ovvjament, pero dika issa affarijom x'jagħmlu bil-flus tagħhom affarijom, jien ma nidħolx fiha dik, minni ma nidħolx fiha. Ovvjament li jekk hemm in-nies fqar aħjar il-flus imorru għandhom, però dik ma tantx jekk inti l-flus tiegħek għamel bihom li trid. Naħseb li huwa xi ftit argument. Okay, yes, go ahead. Però li xtaqt ngħid ukoll li anke mhux semmejt li t-tniġġis tal-istorbju, hemm it-tniġġis tal-arja wkoll. Taf kemm ikun hemm kemiċi velenużi li jintużaw fil-lob tan-nar. Tista' tispeċifika l-argument? Le, minnix esperta, u żgur li ma nistax nispeċifika. Però minuta. Skużani, jien minnix esperti, missom stidnu xi ħadd li huwa espert. Però nista' ngħidlek li l-istess rapport, li għax jien minnix esperta. Jiena ġurnalista. L-istess esperti tal-kurja li għamlu l-ambjent, tal-ambjent, kienu għamlu lista sħiħa tal-affarijiet velenużi li jintużaw fil-lob tan-nar u li jitniġġis. Ma sorry, għall-istess mod allura daqs kemm affarijiet hawn Malta jagħmlu tniġġis, mhux hawn Malta biss barra minn Malta, però dan huwa biss pereżempju fis-sajf. Bis fis-sajf għandek 3 xhur. Għandek 3 xhur, imma jekk pereżempju noħdu l-karozzi għandek tul is-sena kollha, ovvjament. Jiena ġifieri qed nipprova nilagħba daqsxejn tal-avukat tax-xitan. M'intix tilagħba tal-avukat tax-xitan għax inti ma tistax tgħid għax ħaġa oħra ħażina ma tikkalkolax waħda minnhom. Le, ovvjament, imma din qed noħdu xi ħaġa naħseb pożittiva minnha wkoll. Mhux qed nitkellmu fuq it-traffiku aħna fuq it-tniġġis tat-traffiku, aħna llum qed nitkellmu fuq il-lob tan-nar. Rejna nagħmellek paragun għaliex inti qed tissemmi Nikolas, inti x'taħseb? Le, bażikament naħseb għax kien hawn numru ta' punti li issemmew issa min-naħa ta' Pamela. Naħseb li kien diġà xi ftit argument inġust huwa li bil-flus li għandhom tagħhom jagħmlu bihom li jridu il-protekniċi. Strettament il-flus li jinġabru min-naħa tal-protekniċi jinġabru mis-soċjetajiet li huma fih dan tagħhom huma mill-poplu tar-raħal li huma min-naħa tagħhom jirrappreżentaw. Ġifieri dawk il-flus strettament mhumiex tad-direttur tal-Kamra tan-Nar, dawk il-flus mhumiex tal-Kamra tan-Nar innifisha, ma dawk il-flus huma tar-raħal huma tan-nies li jħobbu il-festa u qed jikkontribwixxu huma min-naħa tagħhom biex isebbu l-festa. Ir-risposta kienet għad-domanda. Għandhomx il-flus imorru x'imkien ieħor. Orderina lek nista' nassigura li jekk jiena min-naħa tiegħi għall-argument about €5 u tajta lil tan-nar ħanajtek. Dik tajta 10 jiena min-naħa tiegħi. Jista' jkun li dik il-€5 jekk hemm il-darba ħaniġi biex inti karità forsi naħsebha darbtejn. Jew inkella jiena min-naħa tiegħi awtomatikament jekk hemm bżonn li nagħmel karità ħanagħmel karità. Mela minn hawnhekk ħajkolli nagħlaq Pamela u Nikolas grazzi ħafna ovvjament kellna ħafna aktar affarijiet fuq xi ngħidu u ovvjament ma lħaqniex tkellimna fuq kollox, però verament nixtieq nirringrazzjakom tal ġobkom tiġu hawnhekk. Jiena lilkom it-telespettaturi minn hawnhekk ħanibgħatkom għall-parti li missa l-programm ibqgħu magħna.
Bħalma tilkom tajjeb fl-introduzzjoni ta' dan il-programm, fil-feature tal-lum se niltaqgħu ma' persuna illi titfinnar. Però ħaġa interessanti ħafna hija li l-istess persuna taħdem ukoll il-lob tan-nar. Ħammur aħna naraw dan il-feature flimkien. Naħdem fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, inni nagħmel dan ix-xogħol dawn l-aħħar 15-il sena. Motto tagħna huwa li nipproteġu u nsalvaw u nagħlmu lin-nies. U meta jinqala l-inċident immorru fuq il-post tal-inċident. Minn dejjem kienet għal qalbi mill-familja, ġi mill-antenati. Għandi l-liċenzja ġifieri nista' nissorvelja u nimmor nifattura x-xogħol tan-nar. Meta taħraq ix-xogħol u li joħroġ minnu ikun dak li inti ddisinjajt f'moħħok u fuq il-karta. Dak hu s-suċċess. Għaxxej, anzi, it-tnejn involvu n-nar, it-tnejn l-istess kimika tagħhom ġifieri anzi narhom jikkombinaw ma' xulxin, mhux kontra xulxin. Meta jkun hemm inċident tan-nar jiena għalija l-agħar inċident li jista' jkun hemm għax 99% li ħankun naf lil min hu mweġġa jew forsi tilef ħajtu. Barra minn hekk minnu fih inċident tan-nar jibqa' perikolus anke wara, is-sitwazzjoni tkun tibqa' perikoluża għax jaf ikollok mhux jaf ikollok materjal li għadu ma splodix, allura ħadd tidħol f'ambjent. Isir ambjent ta' gwerra, nar imxerret l-emmola u nar jaqbad, ġifieri dana ma tantx tista' taqbad u tmur fil-qrib mill-ewwel dejjem tiżomm id-distanza tiegħek. Fit-teknika, wieħed mill-aqwa pajjiżi li jew fit-teknika ġifieri fin-nar, m'hemmx diskussjoni fuqha. Fuq il-kimika jiena naħseb illi qegħdin lura mhux ħażin. Li jista' jsir tagħlim, forsi xi korsijiet l-università jew l-MCAST fimni llum opportunitajiet jeżistu imma għal tan-nar jisu dejjem ħallejna f'idejhom jitgħallmu minn wieħed għal ieħor u dik fin-nar, mhux fin-nar biss imma fin-nar speċjali. Għax diffiċli biex titgħallem bl-esperjenza tiegħek innifsek għax jekk ma jkollokx ċans ieħor imbagħad fil-kimika tara żewġ trabijiet hekk tħallathom ma' xulxin, waħedhom huma ġej biex kien tħallathom jiġu sensittivi ħafna. U qabel tħallathom ma tkunx taf x'sa jiġri ma jkollokx bażi ta' kimika tajba. Allura dak li jrid isir hawn min hu espert fil-kimika Malta ġifieri. U li kieku jkun hemm naqra impenn iżjed mill-awtoritajiet illi mhux biex tnaqqas in-nar għax hawn min jaħseb li jekk tipprova bniedem tal-wejja li jridu jaqtaw in-nar u jridu hekk. Jien naħseb ma rridx ikun hemm dak it-tip ta' konflitt, irid ikun hemm ħidma flimkien għax il-Piroteknika Malta hija nagħmlu isem biha, ġifieri jekk naħdmu bejnietna naqsu l-inċidenti u ntejbu l-kwalità, naħseb jiena li jkun taġġit għal kulħadd. Jiena ma nistax nara għalfejn hawn min jipprova jagħmel l-ħsara, naqra edukazzjoni u naqra dixxiplina minn min jaħdem in-nar u min jaħraq. Trid tkun għax forsi ċertu ħinijiet tista' tevithom, ċertu qawwa ta' bomba żejda tista' tiġi evitata, ma fiha teknika ta' xejn ġifieri. Imma min jgħid li n-nar jinqataw minn dak kollu, allura ma nieħdux paċenzja b'xulxin, jiena hawn ħafna affarijiet li jdejquni. Ħsejjes oħra pereżempju, ma ngħidx li jinqataw, Alla ħares inkella nispiċċaw mmorru għax-xogħol bil-mixi għax aqqas karozza mista jkollok fit-triq għax tagħmel l-istorbju u l-eżost bħalma jagħmel in-nar. Miegħi fl-istudju illum ser ikolli lil band Plan Zero fejn din id-darba se nisimgħu silta oriġinali min-naħa ta' din il-band. Ħammorru sabiex flimkien nisimgħu s-silta Tomorrow.
gone away today. Got to wait till summer's back. Seems to me there's no point in getting there again. You know, someday you'll be back. If we all could see tomorrow, what do you bring to you all? If we all could see tomorrow, what you know, soon you will regret the same as when you came. You know, someday it'll pass. If we all could see tomorrow, bring to you. If we all could see tomorrow, maybe you'll be back for summer. No, you will be back. Got to wait till summer. You know you will be back. If we all could see tomorrow, what do you bring to you all? If we all could see tomorrow, say you will understand the way you want me to stay in your life. You ain't got no love. Say you try not to breathe when I am
next to you, so you know. Well, don't you know? Listen to you. Won't you understand the way? Listen to you. Won't you understand the way? Hey, you wanna try to make it better every time that you go home. Well, don't you know? Said you try not to speak when I am next to you, so you know. Well, don't you know? What you waiting for? You keep me coming back for more. Hey, you, what you waiting for? You keep me coming back for more. Lisa, do you? Won't you understand the way? Lisa, do you? Won't you understand the way? Lisa, do you? Won't you understand the way? Lisa, do you? Won't you understand the Wasanna fl-aħħar ta' programm ieħor, jiena nixtieq nirringrazzja ħafna lil mistiedna li oġobhom jilqgħu l-istedina tagħna u jiġu fl-istudju magħna llum. Grazzi wkoll lill-band Plan Zero, però qabel ma nagħlaq nixtieq infakkar lilkom it-telespettaturi sabiex titlu fil-paġna tagħna ta' Facebook billi tiktbu Mediacast MT. Hemmhekk intom tkunu tistgħu wkoll tkomplu bid-diskussjoni illi kellna llum hawnhekk. Jiena ma tfadali xejn li filli narakom bħallum ġimgħa fl-istess ħin sa dan it-tant saħħiet.